Is-Sibt filgħodu l-Knisja f'Malta ċċelebrat l-ordinazzjoni ta' 4 saċerdoti ġodda. L-ordinazzjoni presbiterali tmexxiet mill-Arċisqof Charles J. Scicluna fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u kien akkumpanjat fost l-oħrajn mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi u min-Nunzju Apostoliku għal Malta Alessandro Derrico. L-4 saċerdoti ġodda huma Dun Rodrigue Baldacchino u Dun Giancloche Kembri mill-Parroċċa ta' Santa Katarina fiż-Żejtun, Dun Joshua Cortis mill-Parroċċa ta' San Gaetano fil-Ħamrun u Patri Mark Scicluna tal-Ordni tal-Aħwa Minuri Kapuċċini. Waqt l-omelija l-Arċisqof Scicluna talabhom fisem il-Knisja biex jagħmlu ħilithom kollha ħalli jkunu l-aħbarijiet tajba għal kulħadd, għax x'jiswa li jkollok messaġġ għażiż imma mbagħad min jiltaqa' miegħek jibqa' b'toma qarsa, staqsa l-kap tal-Knisja f'Malta. U appellalhom biex jitolbu li kull min jiltaqa' magħhom ikollu toma tajba, toma ta' min iltaqa' mal-Evanġelju u l-aħbarijiet tajba. Monsinjur Scicluna sqarrilhom llum il-mulej qed jagħtihom il-qawwa li jfejqu bis-sagrament tal-qrar, sagrament li fil-Knisja hu riservat biss għas-saċerdozzju, dan filwaqt li fakkarhom li issa huma msejħa jwasslu l-fejqan lill-poplu. L-Arċisqof appellalhom ukoll biex jitolbu lill-mulej ħalli jeħlishom minn kull tiġrib u ma jaqtaw qalbhom qatt għax ħajkollhom lil Alla dejjem magħhom biex jieħu ħsiebhom u jridu jafdaw fih.